Is-settur privat baqa' jkun il-mutur tal-ekonomija Maltija u s-sors ewlieni taż-żieda fl-impjiegi. Żieda fl-impjiegi li waslet biex brata ta' 5.1% illum pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Ikkummentaw dwar dan il-Ministri Everest Bartolo u Chris Cardona f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha spjegaw kif kienu diversi miżuri tal-Gvern li waslu għal dan is-suċċess. Suċċess li wasal ukoll ferm qabel mistenni. Biċ-ċermen tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u Taħriġ Clyde Caruana jgħid li l-mira issa hi li l-qatt jinżel taħt il-5,000. Dan fl-istess ħin qed tiżdied dejjem aktar il-parteċipazzjoni tan-nies fis-suq tax-xogħol bil-Gvern jista' jilħaq qabel il-miri għas-sena 2020. Iva, il-mira tal-Gvern hija li sas-sena 2020 ikonna 70% ta' dawk li għandhom bejn l-età ta' 20 u 64 sena li jkunu fid-dinja tax-xogħol. Illum il-ġurnata diġà lħaqna l-mira ta' 66.1%. Kollox jindika għalhekk li dik il-mira li għamilna għas-sena 2020 se nkunu qegħdin nilħquha qabel. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona fisser l-impenn tal-Gvern li jixpruna u jagħti l-appoġġ lill-imprendituri biex jinvestu u joħolqu l-impjiegi. Għamel referenza għal setturi li fi żmien amministrazzjoni preċedenti kienu jaraw tnaqqis sostanzjali fl-impjiegi u li issa taħt dan il-Gvern qed jiżdiedu fosthom dak tal-manifattura u tal-kostruzzjoni. Il-Ministru Everest Bartolo rimarka b'sodisfazzjon kif fost l-aktar setturi tas-soċjetà fejn qed ikun irreġistrat titjib hemm iż-żgħażagħ. Spjega kif sal-aħħar budget ta' amministrazzjoni preċedenti ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ kienet dik ta' 14%. Illum din niżlet għal 8%. Dan kollu għafrott ta' diversi miżuri li jgħenu biex in-nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, fosthom il-garanzija żgħażagħ. Miżura oħra li refera li għal-Ministru Bartolo kienet dik ta' Child Care Centers b'xejn u spjega kif din żiedet ir-rata ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. U dim dan kollu rimarka l-Ministru Cardona joħroġ aktar ċar kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista hija iżolata fin-negattività tagħha. Dan għaliex fost il-poplu min iħaddem jeżisti sens kbir ta' ottimiżmu.